Stħarriġ ikkummissjonat mill-Arċidjoċeżi ta' Malta juri li 92% tal-Maltin huma Kattoliċi li 74% minnhom jgħidu li jmorru l-quddies mill-anqas darba fix-xahar, iżda 40% jattendu l-quddies kull nhar ta' Ħadd. Dan kien ikkonfermat miċ-ċensiment li sar bejn 2 u 3 ta' Diċembru li għadda u li wera li l-attendenza l-quddies kienet ta' 38%. Din ir-riċerka saret tal-ewwel darba b'metodi differenti blan li l-Knisja kollha stampa wiesa u fatwali tas-soċjetà ħalli tippjana u taqdi b'mod aktar effettiv il-ħidma pastorali tagħha fis-snin li ġejjin. Iċ-ċensiment sar f'total ta' 987 quddies li jsiru f'Malta kull nhar ta' Sibt u Ħadd fi 329 post bejn knejjes, kappelli u postijiet oħra ta' talb. La-tendenza kienet ta' kważi 122,000, jiġifieri medja ta' 123 persuna l-kull quddiesa. Iċ-ċensiment ma jinkludix la-tendenza ta' dawk li mamdin li għandhom anqas minn 7 snin u ta' dawk li minħabba mart jew kura fl-isptarijiet ma jistgħux imorru l-Knisja. Fis-sqarrija, il-Kurja qalet li l-istħarriġ kien intenzjonat ukoll biex il-Knisja f'Malta tisma' lil kulħadd, inklużi lil dawk li ma jmorrux quddies. Fosthom kien hemm min qal li ma jaqbilx mat-tagħlim tal-Knisja jew li ma jsibx ħin biex jattendi l-quddies. U fost dawk li qalu li huma Kattoliċi, 75% qalu li jitolbu kuljum, 17% li jitolbu b'mod regolari u 8% li ma jitolbux. Ir-riżultati finali ta' dan l-istħarriġ se jiġu analizzati minn kumitat pastorali bl-għajnuna ta' esperti li se jitwaqqaf mill-Arċisqof Monsinjur Charles Scicluna. Flimkien mal-kappellani tas-70 parroċċa f'Malta, dan il-kumitat se jkun qed jissuġġerixxi l-bidliet li hemm bżonn fid-dawl tal-pjan pastorali li qed jitħejja filwaqt li jaraf l-opportunitajiet li jeżistu biex il-Knisja xxandar it-tagħlim tagħha.